Attività Bannobli imliet ġim fraħal ġdid bl-enerġija fejn grupp ta' dilettanti tal-isport ħadu sehem f'kompetizzjoni li kienet tinvolvi 6 eżerċizzji. Fil-fatt timijiet ta' 3 kompetew f'7 eżerċizzji differenti li dwarhom spjegalna aktar is-sit tal-ġim Carlin Polidano. Bażikament għamilna 7 challenges differenti li jinvolvu hemm minnhom min jiġri l-iktar distanza, min idum l-iktar imdendel, min jagħmel l-iktar repetitions. Hemm challenge għal kulħadd u rridu jaħdmu bħala tim biex ikunu jistgħu ilestuha. U min jerbaħ ħriġna xi rigali biex inkunu nistgħu nrappuhom bażikament. Ħalli kollhom inċentiv jippuxjaw dik inna iktar. Bejn sfida u oħra tkellimna ma' Joseph Kassar wieħed fost dawk li ħadu sem f'din l-attività. Huwa avveniment li nkun nistennih minn sena sena, din it-tielet sena tiegħi li qed nieħu sem fih. Apparti li huwa karitali xi ħaġa Bannobli wkoll, anke biex jiena bħala wara sena li nkun ili hawnhekk nitrenja, nkun nista' nkejjel fiex wasalt fl-aħħar tas-sena. Huwa xi ħaġa li ovvjament li nkun naqdu bħala tim, jiġifieri nieħdu pjaċir flimkien, allura tkun avveniment ta' qabel il-Festa tal-Milied. Daniel Kassar fisrinna il-ħsieb wara s-sem tiegħu f'din il-kompetizzjoni. Primarjament biex tagħti xi ħaġa lura l-komunità lill-istrina f'dal każ u biex tara xejn fix-xiegħed inti fil-eżerċizzju fiżiku ngħidu hekk. Fl-isfond tal-attività għaddejja minn bosta sportivi, tkellimna ma' Carlin Polidano dwar kemm huwa importanti li f'dawn il-ġranet sinonimi mal-ikel u l-festini isir aktar eżerċizzju. L-eżerċizzju huwa dejjem importanti, però f'dan iż-żminijiet kulħadd jaf li nispiċċaw niklu aktar kaloriji minn normal ħabba l-festini li jkun hawn u hija aktar importanti li nieħdu ħsieb tagħna nfusna u naħarqu dak li nkunu qed nieklu għax inkella ħantellaw biżżejjed li ħajaffettwalna saħħitna. Il-flus miġbura minn din l-attività marru kollha b'risq l-istrina.